Fil-kumpless sportiv tal-Università bħalissa għaddejja attività ta' screening ta' atleti li se jipparteċipaw fl-Olimpijadi Speċjali. Din l-attività qed issir bis-saħħa ta' kooperazzjoni mal-Fondazzjoni Golizano u diġà saret fi snin moddija minn Special Olympics Malta. Special Olympics Malta taħdem biex tippromuovi l-isport fost nies b'diżabilità. Oliver Xikluna, kummissarju għal persuni b'diżabilità, tkellem dwar kif Special Olympics tagħmel dan. Il-persuni b'diżabilità ma ħarsux biss lejhom bħala persuni b'diżabilità, ma ħarsu lejhom bħala atleti. U fil-fatt l-Special Olympics xi ħaġa li tagħmel u jiena nikkommenda dak li tagħmel hija li tħares lej il-persuni b'diżabilità li jitrenjaw f'diversi sports magħha bħala atleti. Iżda b'differenza minn snin ta' qabel din l-attività ingħatat xejra ferm iktar inklusiva hekk kif infetħet mhux biss għall-atleti imma wkoll għal kull min għandu diżabilità intellettwali jew fiżika. Fil-kumpless hemm 3 stazzjonijiet immexxija minn 3 timijiet ta' podoloġisti, dentisti u fiżjoterapisti. Il-ħsieb wara dan l-screening huwa li jiġu identifikati problemi ta' saħħa li jistgħu jeżistu u li l-pazjent ma jkunx għadu nduna bihom, jew li ma jkunx jista' jesprimi ruħu dwarhom. Din issir kull sena u dis sena kienet waħda mill-aħjar. Hawnhekk qed jiġu atleti kif tafu u anki nies normali bil-parents kollox jiġu skrinjati għal health tagħhom għaw it-test kollha li mbagħad fl-aħħar ikollok ċartu inti jgħidulek isma' hawnhekk tittimpruvja hawnhekk titnaqqas. Tul din il-ġimgħa kien hemm min ġie riferit l-isptar għal kura ta' kundizzjonijiet li ġew identifikati proprju permezz ta' dan l-screening. Din is-sena u maħsub li se jsir mal-1800 screening waqt din l-attività. Ir-riżultati tal-screening qed jitniżlu fuq ktejjeb li qed jissejjaħ My Healthy Athlete's Passport. Dan il-ktejjeb jibqa' jintuża mill-atleta jew l-individwu għal 3 snin. L-screening kollu qed isir b'xejn u jinvolvi tim kbir ta' volontiera li qed jassistu lil Special Olympics Malta. L-attività tagħlaq il-ġimgħa b'ċerimonja li tula se jiġu ppreżentati l-atleti li se jirrappreżentaw lil Malta fl-Olimpijadi ta' Dubai is-sena d-dieħla.